Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Ġnien Rousset fil-qalba tal-lokalità ta' Kirkop se jkun qed jinbidel fi spazju miftuħ akbar u aktar ħadrani. B'investiment ta' madwar 400,000 euro d-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi se jkun qed jestendi l-ħdura tal-ġnien eżistenti billi waqt li jippreserva s-siġar maturi li hemm imħawlin iżid oħrajn ġodda biex dawn jipprovdu del naturali. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia saħaq li riġenerazzjoni totali ta' Ġnien Rousset li ma' isem ingħatat wara ġemellaġġ li kien sar bejn il-Kunsill Lokali ta' Kirkop u l-villaġġ żgħir bl-istess isem fil-provinċja Aix-en-Provence fi Franza iħolma tal-Koppini li se tkun qed tinbidel fir-realtà. Is-Segretarju Parlamentari żied li dan il-proġett ta' spazju miftuħ fl-urban jingħaqad ma' numru ta' proġetti oħrajn li bħala Public Works qed jaħdmu fuqhom fil-qalba tal-ibliet u l-irħula Maltin u li jagħmlu parti mill-viżjoni ambjentali tal-Gvern. Żona speċifika fiċ-ċentru ta' bejn l-iskola sekondarja San Benedittu u l-faċilitajiet sportivi ta' Kirkop FC ser ikompli jagħti dan il-proġett żona mill-isbaħ sabiex ikomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji u residenti koppin. Is-Sindku ta' Kirkop Matthew Aġus żammejt enfasizza dwar l-importanza li Ġnien Rousset għandu għar-residenti tal-lokal. Il-proġett ħajkun sostenibbli anke fiż-żamma tal-ilma anke tisqija. Iżda wkoll fl-aħħar mill-aħħar nappella biex in-nies iżommu ħnadif u ovvjament ma jagħmlux vandaliżmu fih ovvjament.